Meta kienet tidbissemi, kienet tixel id-dar kollha. Sena sewda għal Carmel Paċ u għal uliedu, sena li fiha tilfu l-pilastru tal-familja tagħhom. 12 xahar wara, Carmel u uliedu għadhom qed jistennew li ssir ġustizzja magħhom. Ġustizzja li qatt ma tista' troddilhom lura it-teżor tagħhom, imma ġustizzja li huma qed jiġilduha, mhux biss għalihom, iżda għal dawk li bħalhom ukoll tilfu darhom u sabiex ħadd aktar ma jkollu jgħaddi mit-traġedja li laqtet lilhom. Il-familja Paċ kienet familja bħal ħafna oħrajn, familja ta' ħaddiema, familja maquda. Imma fit-2 ta' Marzu tal-2020 għal din il-familja inbidel kollox. Miriam u Carmel Paċ kienu joqogħdu f'dar li bis-swita kien se jsir żvilupp kbir. Miriam xejn ma kienet kuntenta. Moħħa kien qed iberren fuq ix-xogħlijiet. Fis-7 ta' Frar tfaċċa l-makkinarju u beda x-xogħol. Bdejna jekk Alla jrid. Hekk kien jaqra messaġġ li Miriam bagħtet lil Carmel fuq WhatsApp. Sensittiva anke għal mod kif kienu qed jinqerdu s-siġar li kienu fis-sit tal-iżvilupp. Miriam ma kienx komda, kienet qed tinkwieta. Ix-xogħol kompla, itwaqqih, itħaffir, itqattih. M'għaddix xahar. It-2 ta' Marzu, is-2:15 ta' wara nofsinhar, Santa Venera, Triq Joseph Abela Scolaro. Ħoss qawwi u daħna kbira u wara is-silenzju. Silenzju li ma damx biex inkiser. Fil-post waslu pulizija, ambulanzi, ħaddiema tal-protezzjoni ċivili, ġurnalisti. Waslu wkoll Carmel, Matthew u Ivana. Imbagħad l-istennija. Minuti li saru sigħat li kienu ma jispiċċaw qatt. It-tfittxija għal Miriam. It-tama tonqos ma' kull sekonda li tgħaddi. Ir-realizzazzjoni li ċ-ċans li Miriam kien irnexxielha tgħix taħt dak it-terrapin kien żgħir wisq. Ħaddiema tas-CPD iqalbu fit-terrapin u jissemmaw biex jaraw jisimgħu x'vuċi, karba, sinjal ta' ħajja. Sinjal li baqa' ma wasal qatt u tard bil-lejl, kważi 8 sigħat wara t-tiġrif, Miriam tinstab bla ħajja. Illum sena wara, żewġa Carmel Paċ jgħid li l-2020 kienet sena sewda għalih u għall-familja tiegħu. Għajnejh madankollu jixelu kif issemmi lil Miriam. Ileqqu bidmuh imma jixelu bimħabba. Titkellem ma' Carmel u ma jibqalekx li ċken dubju li Miriam kienet id-dinja tiegħu, kienet kollox għalih. Miriam kienet maħbuba, jgħid Carmel. Maħbuba minn ħafna, imma ma kontx naf kemm kienet misset ħajjiet ta' nies differenti. Koppji li Miriam u Carmel kienu jmexxu fil-kors ta' Kana baqgħu jiftakru il-pariri li kienet ittihom waqt is-sessjonijiet. Jien kont inkun magħha fit-tmexxija tal-koppji, imma fil-verità kollox hi kienet tagħmel, ammetta Carmel b'nofs daħqa meta ltqajna miegħu din il-ġimgħa. Min taħt it-terrapin, Carmel u uliedu ma salvaw kważi xejn, għajr affarijiet żgħar, l-albums ta' ritratti li kienu fil-vetrina. Statwa tal-Karmnu li kienet ilha għand Carmel. Borża ritratti li għadhom merfuha. U libsa ta' Miriam. Il-libsa li libset fit-tiġ ta' binta. Imma Carmel ma jidirx wisq inkwetata l-affarijiet li tilef taħt it-terrapin għajr għal ħaġa waħda, martu l-Aziza. Carmel ilu sena barra minn daru, sena jiġġielet fis-skiet u mingħajr ħafna daq ta' trombi. Kellem lil kull min seta' mill-awtoritajiet, imma sa issa l-affarijiet baqgħu l-istess. Is-sistema taħdem għalulu, imma li rridu jfissru kien li l-proċess għaddej fil-qorti. Carmel irid aktar minn hekk. Irid li ħadd ma jgħaddi minn dak li issa ilhom għaddejjin sena minnu u uliedu. Irid li l-affarijiet jinbidlu bil-fatti u mhux bil-kliem. Għadiet sena imma sa issa
kollox baqa l-istess.